Bħalissa hemm l-inqas ammont ta' persuni li hemm fuq il-lista ta' stennija għall-akkomodazzjoni soċjali fi kważi 20 sena. Ftit aktar minn 2600 persuna qegħdin fuq il-lista ta' stennija tal-akkomodazzjoni soċjali. Dan huwa l-inqas ammont ta' persuni sa mill-2001. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonard Mackay esprima s-sodisfazzjon tiegħu li l-ħidma tal-Gvern f'dan il-qasam qed tħalli l-frott u fakkar fil-mod kif il-Gvern qed jibni appartamenti ġodda. Huwa ta' sodisfazzjon kbira lina li qed naraw li b'mod konkret qegħdin indirizzaw il-lista ta' stennija għal persuni qegħdin jistennew akkomodazzjoni soċjali. U l-lista ta' stennija qed nindirizzawha b'modi differenti, mhux biss billi nkomplu nżidu l-istok billi nibnu. L-impenn tal-Gvern huwa li jibni 1700 appartament ġdid, xi ħaġa li għal ħafna snin konna ilna ma naraw li jkun hemm stok ġdid ta' akkomodazzjoni soċjali. Semma kif l-awtorità qed timbotta skema biex aktar nies isiru sidin ta' darhom, filwaqt l-akkomodazzjoni soċjali tasal verament għand min għandu bżonn. Li ngħinuhom isiru sidin ta' darhom billi jixtru mill-privat u jsiru sidin ta' darhom. Hemm miżuri oħra li minn barra nkomplu nżidu l-istok permezz ta' bini ġdid ukoll nġibu stok mill-privat permezz tal-iskema niklu biex nassistu. U allura aħna bħala awtorità se nkunu impenjati li naraw li dawn il-persuni huma ġenwinament fil-bżonn u għalhekk qegħdin nistudjaw f'sistema ta' profiling għal kull persuna, kull familja sabiex mill-akkomodazzjoni soċjali ġdida tingħata lil min verament għandu bżonn.